it-triq tas-salib għas-saċerdoti, l-aktar dawk li qed isofru minn kull xorta ta' persekuzzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispirtu Santu. Amen. Intenzjoni. Aziz Ġesu, nofrilek din it-triq tas-salib li ser nagħmlu għall-unur u l-glorja tiegħek u għas-saċerdoti, speċjalment dawk li qed isofru minn persekuzzjoni minħabba s-sejħa tagħhom. L-ewwel stazzjon. Ġesu ikkundannat għal mewt. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. Qalilhom Pilatu: imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu: salbu. Pilatu mbagħad biex jogħġob lin-nies telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. Maħbub Ġesu, nirringrazzjawk tal-li inti permettejt li tkun ikkundannat inġustament għal mewt għalina. F'ġie din it-tbatija li sofrejt, nitolbuk tagħti lis-saċerdoti tiegħek il-grazzja li jikkundannaw lilhom infushom billi jmutu għad-dinja waqt li għadhom fid-dinja, ħalli ma jkunx hemm bżonn li int tikkundannhom wara mewthom. Nitolbuk ukoll biex fġieħ dan l-insult lejn id-dinjità tiegħek tassisti lis-saċerdoti li qed isofru kundanna inġusta minħabba fik, ħajġorru din is-sofferenza bil-paċenzja u f'unjoni miegħek. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-Mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tieni stazzjon. Ġesu imċiel iġorr is-salib. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark u ta' San Ġwan. Is-soldati ħaduh fil-pretorju, libsuh il-bies aħmar skur u qedulu fuq rasu kuruna minsuġa mix-xewk u qabdu jagħtuh b'qasba fuq rasu, jobsqulu fuqu u jadduh bis-sufjett. Imbagħad ħaduh biex isalbuh. Ġesu ħareġ mobbi huwa stess bis-salib lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Aziz Ġesu, nirringrazzjawk li lqajt is-salib aħrax fuq spallejk miġruħa u ġarrejtu sal-Golgota. Fġieħ l-umiltà li bija aċċettajt is-salib, nitolbuk tagħti lis-saċerdoti tiegħek il-grazzja li jaċċettaw b'umiltà is-slaleb tal-vokazzjoni tagħhom. Nitolbuk ukoll biex tagħti lis-saċerdoti li huma imġelin mill-edewwa tiegħek u tagħhom iġorru l-ħafna slaleb tal-persekuzzjoni li jimxu warajk fuq il-passi imdemmija tiegħek. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-Mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna qatina. It-tielet stazzjon. Ġesu jaqa' għall-ewwel darba. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Bħalma ħafna baqgħu mistaġba bih, għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem, u s-sura tiegħu ma konx tqisa ta' bniedem. Ekkat jistaġbu ħafna minħabba fih. Quddiemu is-slaten jalqu ħalqhom, għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifmu dak li qatt ma semgħu bih. Maħbub Ġesu, nirringrazzjawk ta' din l-ewwel darba meta int waqajt taħt it-toqol tas-salib. Fġieħ l-umiljazzjoni li jien soffrejt f'din il-waqa, nitolbuk tagħti lis-saċerdoti il-grazzja li jevitaw kull dnub intenzjonat u jekk jaqgħu li jqumu fis u jkomplu miexja warajk. Nitolbuk ukoll għal dawk li qed isofru persekuzzjoni minħabba fik, il-grazzja li jimxu warajk bla ma jagħtu każ tar-rispett uman. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna qatina. Ir-raba stazzjon. Ġesu jiltaqa' mommu addolorata. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tas-Salmi. Jien dudu tal-art u mhux bniedem, seblieħ tan-nies, tkasbir tal-poplu. Dawk kollha li jarawni jitku bija, jajbuni, iħarku rashom u jgħidu: fidejn il-mulej intelaq, ħajħilsu, ħajsalvaħu la bih jitaxxaq. Imma int minn ġu fommi l-qajtni, fiħdan ommi fis-sot qedtni. Fuqek eduni sa minn twelidi, int Alla tiegħi sa minn ġu fommi. Aziz Ġesu, nirringrazzjawk ta' din il-laqa tiegħek mommok Marija fit-triq iebsa tal-Kalvarju. Fġieħ l-unjoni tal-qalb imqazza tiegħek mal-qalb immakulata ta' ommok, nitolbuk tagħti lis-saċerdoti il-grazzja li jkollhom lil Marija bħala l-akbar għajnuna u faraġ f'ħajjithom u fis-sija ta' mewthom. Għati wkoll li l-om ħelwa tiegħek tkun b'mod speċjali ma' dawk is-saċerdoti qed isofru persekuzzjoni minħabba fik. Ħatfarraġhom fil-mumenti ta' prova u dlam bħalma farġet lilek fit-triq tiegħek lejn il-mewt. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-ħames stazzjon. Ġesu mejjun minn xmun iċ-Ċirinew. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Huma u sejrin bih qabdu wieħed jismu xmun minn Ċirene li kien ġej lura minn Raba u qabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Maħbub Ġesu, ningrazzjawk tal-li permettejt li tingħatalek din il-ftit għajnuna anki mingħand wieħed li ma tantx ried jagħtik dan is-servizz. Permezz ta' din l-għajnuna li int aċċettajt mingħand xmun, tolbuk biex tibgħat lis-saċerdoti tiegħek xi ħadd li jagħtihom parir, jagħmilhom kuraġġ u jissapportihom, xi ħadd li jgħinhom f'menti ta' dbatija meta slaleb tal-vokazzjoni tagħhom isiru kważi insopportabbli biex iġorruhom waħedhom. Għati wkoll lis-saċerdoti li jġorru slaleb tal-persekuzzjoni u tortura il-grazzja li jiġu mejjuna, infarġa, min jitratta magħhom ġentilezza biex fl-aktar momenti qibsa u taqtih il-qalb huma jkunu jafu li inti magħhom, taqsam is-slaleb tagħhom bħalma huma jaqsmu tiegħek. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Is-sitt stazzjon. Il-Veronika timsaħ il-wiċċ ta' Ġesu. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imseblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imseblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Għażiż Ġesu, nirringrazzjawk tal-li ħallejt ix-xbija tal-wiċċ qaddis tiegħek fuq il-velu tal-Veronika. F'ġieħ il-mod li bih ippremjajt lil Veronika, nitolbuk li tagħti lis-saċerdoti l-grazzja li jarfu x-xbija qaddisa tiegħek fihom infushom u f'dawk fdati lilhom. Nitolbuk ukoll tagħti lis-saċerdoti li qed isofru persekuzzjoni biex jarfu x-xbija tiegħek minkejja l-isfugurata fil-persekuturi tagħhom, ħalli huma wkoll joħolqu x-xbija tiegħek fihom billi jmutu b'talba ta' maħfra għall-edewwa tagħhom. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfra ta' dnubietna għatina. Is-seba' stazzjon. Ġesu jaqa' għat-tieni darba. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Iżda hu refa' fuqu l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġruq fix-xejn. Iżda hu kien miġruh minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swad tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Maħbub Ġesu, nirringrazzjawk ta' din it-tieni waqa' tiegħek taħt is-salib. Fġieħ il-feriti li sofrej f'din il-waqa, nitolbuk tagħti lis-saċerdoti il-grazzja li jkunu fidili lejn il-vokazzjoni tagħhom bħala rajja tal-irwieħ. Għamel mulej li bwaqa bħal din mill-idejal tal-istat tal-ħajja tagħhom jibbenefikaw mill-qawmin tiegħek wara t-tieni waqa' u jqumu wkoll biex ikomplu mixja warajk. Għati wkoll lil dawk li huma ttentati li ma jaqdux tmirijietom minħabba l-biża' tal-persekuzzjoni, il-kuraġġ mill-waqat tiegħek u li jġorru s-slalib tagħhom fedelment faqda miegħek. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfra ta' dnubietna għatina. It-tmien stazzjon. Ġesu ifarraġ lin-nisa ta' Ġerusalem. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Kotra kbira ta' nies kienet miexja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidirhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux lili ibku, iżda lilkom infuskom u lil uliedkom. Aziz Ġesu, nirringrazzjawk tal-konsolazzjoni li jint tajt lil dawn in-nisa li bkew minħabba s-sofferenzi tiegħek. Għati nitolbuk lis-saċerdoti il-grazzja li juru ħniena u qlubija ma' dawk li jirrikorru għandhom għall-għajnuna. Għatihom il-paċenzja li jifmu il-bżonnijiet tan-nies u jempatizzaw ma' kull min isofri, biex il-qalb saċerdotali tagħhom tirrifletti il-virtujiet tal-qalb kbira tiegħek. Lil dawk li jsofru provi u tbatija minħabba fik, għati mulej il-grazzja li jsommu dawn għal-jom infushom, ħalli bekk fil-waqt li jkunu jixbħu lilek ma jingħalqux fihom infushom u jinsew l-uġieħ tal-oħrajn. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Id-disa stazzjon. Ġesu jaqa' għat-tielet darba. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-ktieb tal-profeta Isaija. Aħna l-koll bħal naġ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu, u l-mulej xeħed fuq l-ħażen tagħna l-koll. ħaqruh u qat għalihom bla ma biss fetaħ fommu. Bħal ħaruf meħu tal-qatla u bħal naġa mbikma fit min iġissa ma fetaħx fommu. Nirringrazzjawk o Ġesu għal din it-tielet waqa' fejn il-ġisem qaddis tiegħek intasar mal-ar taħt il-pis tas-salib u s-sofferenzi tiegħek. Permezz tal-kuraġġ bla biża' li wrejt intu tqum it-tielet waqa' doloruża tiegħek, għati lis-saċerdoti tiegħek il-grazzja li jibqgħu fidili lejn il-vokazzjoni tagħhom sal-aħħar, u lil dawk li tbedu minnek l-umiltà li jerġgħu lura għandek. Għamel li jqumu mill-waqa' tagħhom ċerti li jien ser terġa' tilqahom lura bħala l-ħbieb tiegħek. Nitolbuk mod speċjali l-grazzja tal-qawwa għal dawk is-saċerdoti li jgħixu fil-periklu tal-persekuzzjoni. Għatihom il-kuraġġ li jibqgħu maquda mar-rieda tiegħek minkejja it-teddid u l-vjolenza u żommhom għalik biss. Anqal ukoll qlub ta' traduturi biex iqumu mill-iżball u għal darb'oħra jerfgħu is-slalib tagħhom u jimxu warajk. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-10 stazzjon. Ġesu imnessa minn ħwejġu. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Is-soldati ħadu l-ilbies tiegħu u qasmuh ferba, sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika, din kienet libsa blaħjata, minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu, ma nqattawiex, iżda nitfgħu x-xorti għaliha u lil min tmiss joħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbies tiegħi tefgħu x-xorti, u dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Maħbub Ġesu, nirringrazzjawk għal mistħija u l-umiljazzjoni li jien ġarrabt meta permettejt li tkun imnessa minn ħwejġek fuq il-Golgota. Int li jien tissafa fik innifsek fġieħ l-insult bla qies li jien sofrejt lin id-dinjità tiegħek. Nitolbuk tagħti lis-saċerdoti l-grazzja tas-safa tal-qalb u l-intenzjoni fis-servizz tagħhom lejk, kif ukoll il-grazzja u l-kuraġġ biex inessaw lilhom infushom minn dawk l-affarijiet kollha li lilek ma jogħġbukx. Ħares biħnina wkoll lejn dawk is-saċerdoti li bħalek huma mnessa mill-bżonnijiet tagħhom u lid-dinjità u l-qudussija tal-persuna tagħhom huma injorati minn dawk li jippersegwitawhom. Ejnhom jaqdu l-umiljazzjonijiet tagħhom ma' tiegħek. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-11 stazzjon. Ġesu jiġi msammar mas-salib. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qarim il-ktieb tas-Salmi. Ninsab bħall-ilma msawwab, għandi qadmi maqluħ kollu, qalbi ibħal xema iddub ġewwa fija. ħalqi imwaħħal maħniki, ninsab mitfuħ fuq trab il-mewt. Abda klieb daru għalija, ġema nisħżina rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja, nista' nott għadmi kollu. Mulej Ġesu, nirringrazzjawk tal-li ingħatajt fidejn il-persekuturi tiegħek biex tiġi msallab u tal-eżempju tal-paċenzja erojka li inti tajtna fl-agonija terribli tiegħek. Nitolbuk fġieħ dawn it-tbatijiet kbar tiegħek, għati lis-saċerdoti il-paċenzja f'mumenti ta' prova u kuntrarju. Mod speċjali għal dawk l-uliet magħżula li jaqsmu fil-milja tagħha il-kruċifissjoni tiegħek, għatihom il-grazzja li jaqdu is-sofferenzi spiritwali, mentali u fiżiċi ma' tiegħek fuq is-salib. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. 12 stazzjon. Ġesu imut fuq is-salib. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Nis-sitt sija l-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U madwar id-9 sija Ġesu għajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani. Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu li l-Elija qiegħed isejjaħ dan, u minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġi Elija jsalvah. Imma Ġesu għajjet għajta kbira u rat ruħu. Mulej tagħna u Alla tagħna, inħobbuk b'qalbna kollha u nirringrazzjawk li ftejt id-dinja billi tajt ħajtek, tajt kollox għalina. Ġesu, ntolbuk biex tagħti lis-saċerdoti tiegħek il-grazzja biex jaqsmu fil-karità bla limiti tiegħek u li jkunu lesti li bħalek jissakrifikaw lilhom infushom biex tikber is-saltna tiegħek fuq din l-art. Nitolbuk mulej għal dawk is-saċerdoti li qed isofru persekuzzjoni minħabba fik
Għatihom li jsommu dejjem f'moħħhom is-salib u l-mewt tiegħek. Ħatkun l-imħabba tagħhom lejk u tiegħek lejhom li tmantnihom fil-mumenti ta' prova tagħhom sabiex jaqsmu miegħek mhux biss l-uċieħu d-batijiet imma wkoll ir-rebħa tal-qawmien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-13 stazzjon. Ġesu imniżżel minn fuq is-salib u mpoġġi f'dirajn Ommu Marija. Nadoraw ko Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-kantiku ta' Jum Marija Addolorata. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejbina fit-tbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma nifet sejf fin-niket. Kemm tbatija f'qalb muġuwa li madwejja li jifnuha ħasset l-om imbirka. Aziz Mulej, nirringrazzjawk tal-istraħajt fil-mewt tiegħek kif fit-twelid fid-dirajn qaddisa tal-Immakulata Verġni Marija. Aziz Ġesu, fġieħ tan-nieqa li jom moktat lil ġisem tiegħek bla ħajja, għamel li s-saċerdoti tiegħek jgħixu hekk li jkun jistħu ilhom jiġu ippreżentati lilek fis-sija ta' mewthom fih dan l-om prezzjuża tiegħek. O Ġesu u Marija, kunu qrib ta' dawk is-saċerdoti li qed isofru minħabba l-fidi tagħhom. Għamlu li s-sofferenzi u l-mewt tagħhom ikunu bħal serrija mħawla minn fejn il-Knisja titqawwa u titqaddes dejjem iżjed. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. L-14 stazzjon. Ġesu impoġġi f'qabar. Nadoraw ko Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-ktieb tal-profeta Isaija. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, għaġtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mal-ħsiena u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda qerq. Wara id-batija tiegħu qatt jara d-dawl jixba bit-tarif tiegħu. Għaliex hu offra ruħu għall-mewt u kien madut mal-midinbin u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal-midinbin. O Ġesu, nirringrazzjawk tal-lezzjonijiet li tajtna matul ħajtek u bil-mewt tiegħek u tal-qawmin glorjuż tiegħek mill-qabar għal-ħajja fil-ġenna.
li aħna wkoll nittamaw li bil-grazzja tiegħek naslu ġurnata naqsmu miegħek. Għas-saċerdoti maħbub Ġesu, nitolbuk il-grazzja f'ċi id-difna tiegħek li jsommu lilhom infushom il-bogħod mill-ispirtu tad-dinja anki waqt li qegħdin jgħixu fid-dinja, u l-grazzja lejn l-aħħar ta' ħajjithom ta' perseveranza aħħarija. Għati mulej b'mod speċjali lil dawk is-saċerdoti li nislu minħabba fik fid-dlam tal-qabar tal-persekuzzjoni, ferħ bla tmiem miegħek fis-sema. Għamel li l-ġrieħi tagħhom jiddu fil-glorja ta' bla tmiem. ħajkunu maquda miegħek fl-unjoni perfetta tal-fissjoni beatifika, il-weda tal-premju tiegħek għalihom tal-li jkunu qasmu miegħek is-salib tiegħek hawn fid-dinja. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, isteħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejnier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-15 stazzjon. Ġesu iqum il-mewt. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Meta għadda s-sibt ma' s-sernieq tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar. U wara inħasset tessiża kbira għax niżel qalxu tal-mulej mis-sema u resaq igerbe bil-ġebla u qad bil-qiegħda fuqha. L-anġelu qabad u qal lin-nisa: Tibżgħu xejn intom, għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Mulej Ġesu, nirringrazzjawk tal-li inti kont tal-akbar eżempju għalina fil-perseveranza tiegħek sal-aħħar biex twettaq ir-rieda tal-Missier. Issa inti tinsab glorjuż. Aziz Mulej, għamel li fuq il-passi tiegħek u tal-Verġni Mqadsa Marija, is-saċerdoti jipperseveraw sal-aħħar fil-vokazzjoni tagħhom, bit-tama li jagħti qumu għal ħajja ta' dejjem u jaqsmu miegħek fil-glorja. Nitolbuk b'mod partikolari għal dawk is-saċerdoti li għaddejjin miqdieħ ta' qalb u mid-dlamijiet tas-sofferenza biex jibqgħu jżommu ħarsithom fuqek li rbaħt id-dinja biex fik huma wkoll iqumu rebbieħa fl-aħħar jum. Amen. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, isteħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejnier, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa, għal-bżonnijiet u l-protezzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Talba tal-Eluq. Grazzi mulej Ġesu, tal-li permettejt li aħna nakkumpanjaw f'din il-mixja dolorusa tiegħek bis-salib lejn il-Kalvarju. Berikna minn fuq is-salib u għenna nħobbuk dejjem iżjed biex aħna wkoll inkunu nistgħu naqsmu miegħek fil-ferħ tal-ġenna ma' dawk li nkunu tlabna għalihom. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispirtu Santu. Amen.